U bħal dejjem aħna infakrukom biex tidħlu fuq il-website tagħna li hija ekodjar.com u anka ovvjament araw daqs xejn is-socials ukoll. Minn żmien għal żmien ħajkun hemm kompetizzjonijiet li jistgħu irebħukom ħafna ħafna regali barra l-kontenut tal-ġenn li ħajkun fihom. Sam, x'qed tara quddiemek? Bricks. Briksa. Ħana millek magic. Dil-briksa, kemm it-tiegħek, kemm taħseb li tqilu? Naf. Tqila. Ma kemm? 10 kilos? Ma nafx kemm ku 10, 15, naħseb anki ktar. Raħda s-seba, żgħir, seba żgħir, sinjuri. Ha. Ih. Veru ħafif. Mu magic xejn, imma huwa materjal innovattiv illi daħal fis-suq Malti, illi jista' jkun u nisperaw illi ħajrivoluzzjona l-industrija tal-bini ta' jidulu insulated concrete form. U ġifieri ta' tista' tibni bih. Tista' tibni bih. U ta' taf għalfejn inħobbu ħana għaliex huwa aktar eko. U ma jagħmel tul din is-sħeda ħadkun hekk fejn naftit fuq. Narawh? Interessanti, eh? Ejja ma' jfidejk. ICF Insulated Concrete Form blokka mamula mill-polystyrene concrete li tista' tibni biha li ilha aktar minn 20 sena teżisti li se tkun game changer. Din il-blokka hija lightweight, letteralment tista' terfaħħa bit waħda. Apparti li għandha ħafna vantaġġi oħra. Hija seismic resistant, breathable, environmental friendly, fireproof u anka għandha l-insulation ġo fiha stess. Din hija sistema sħiħa, mhux ġas blokok biex tibni, jeżistu insulation panels, jeżistu flooring slabs, jeżistu roofing. Jiġifieri, jekk inti qed taħseb biex tibni dar ġdida, tista' letteralment tibni kull kantuniera b'din is-sistema. Din is-sistema għaw Malta forsi waslet ftit ta' żmien ilu, però għal barra minn Malta din is-sistema ilha tintuża ħafna. Hemm malls mibnija b'din is-sistema, aeroporti, trakek tal-karozzi u bini kbir ħafna. U issa nistgħu nibnu anka Malta biha.